Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: tassew ngħidilkom li l-għani se jsiba qiebsa biex jidħol fis-saltna tas-smewwiet. Iva, nerġa' ngħidilkom, eħfef li ġemel jgħaddi minn għajn tal-abra milli wieħed għani jidħol fis-saltna tas-smewwiet. Id-dixxipli staġbu ħafna meta semgħu dan u qalu: mela min jista' jsalva? Ġesu ħares lejhom u qalilhom: għal bnedmin dan ma jistax ikun, għal Alla kollox jista' jkun. Mbagħad qabeż Pietru u qallu: tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk, issa x'se jmissna? U Ġesu qalilhom: tassew ngħidilkom, intom li ġejtu warajja fid-dinja l-ġdida, meta bin il-bniedem joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu, intom ukoll toqgħodu fuq 12 tron u tagħmlu ħaq mit-12 tribù ta' Iżrael. U kull min iħalli l-daru jew il-ħutu, jew il-missieru jew l-ommu, jew l-uliedu, jew ir-raba tiegħu minħabba f'ismi, jerġa' jirċievi kollox għal 100 darba iktar u jieħu b'semu l-ħajja ta' dejjem. U ħafna li huma tal-ewwel jiġu l-aħħar u tal-aħħar jiġu l-ewwel. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. L-għani se jsiba qiebsa biex jidħol fis-saltna tas-smewwiet. Ħafna setet iwedu lil min jidħol fihom. Li Ġesu għandu l-qawwa ifejjaq il-mart kollu tagħhom, jagħmilhom onja u sinjuri u kollox se jkun jimxi ħarir fuq ir-rubini kif ngħidu. Ġesu meta jallimna ir-regola ta' min irid jimxi warajh ma jwedniex la għana, la saħħa, la żbuħija, ma jwedniex il-fruwa ta' din id-dinja. Ma jibżax jgħidilna min irid jimxi warajja jiġħad lilu l-nifsu jerfa' salibu kuljum u jimxi warajja. Min jippriedka dak li sejħulu bl-Ingliż a prosperity gospel qed iqarraq bin-nies. Għax Ġesu mhux interessat li aħna nkunu onja fil-flus għalkemm mhix ħaża ħażina, imma jrid li aħna nkunu għanja fl-imħabba. L-għani se jsiba qiebsa jekk jorbot qalbu mal-ġid li għandu. Jew inkella jekk ir-reba tirbħu u jagħmel minn kollox biex jikseb l-għana u jinsa il-kmandamenti ta' Alla, la tikdibx, la tisraqx, la toqtolx. Pietru bħad-dixxipli l-oħra jirrealizza li huma ħallew kollox biex jimxi wara Ġesu u jridu l-commission, x'imissna, x'se jieħdu. U Ġesu ma jgħidilhomx li mhux se jieħdu benefiċċju billi jkunu dixxipli tiegħu. Tassew ngħidilkom intom li ġejtu warajja f'din id-dinja l-ġdida meta bin il-bniedem joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu, intom ukoll toqgħodu fuq 12 tron u tagħmlu ħaq mit-12 tribù ta' Iżrael. Ma dan mhux fid-dinja, fid-dinja l-oħra. Imma jkompli, kull min iħalli l-daru jew il-ħutu jew il-missieru jew l-ommu jew lill-uliedu jew r-raba tiegħu minħabba f'ismi jerġa' jiġivi kollox għal 100 darba aktar u jieħu b'semu il-ħajja ta' dejjem. Ħafna qaddisin huma jaqraw il-kliem ta' Ġesu f'dan il-kapitlu 19 ta' San Mattew emnu fil-providenza ta' Ġesu.
ħafna imma li huma tal-ewwel jiġu l-aħħar u tal-aħħar jiġu l-ewwel. Donnu skont il-Vanġelu l-affarijiet jimxu saqajhom il-fuq u rashom l-isfel saqajhom il-fuq. U ħafna drabi aħna naħsbu li qegħdin qrib Ġesu u l-mulej jgħidilna stenna ħabib, inti tassew qiegħed miegħi jew le. Elena kellha xorti li bina sar Ċesari, imperatur, u allura saret ju wkoll Awgusta. Hija storja kommoventi ta' mara li ħadet sib il-bina anke meta telaqa ir-raġel tagħha u sabet ix-xorti fil-prestiġju u l-poter li kiseb bina. Imma baqgħet persuna soċjevoli. Ma kienx persuna li għalkemm kienet Awgusta kienet tqis lilha nfisha aħjar minn ħaddieħor. Dak li għandna miktub fuq Elena jindika persuna li għalkemm kellha biex ngħidu hekk l-unuri kollha li ta' bina ta' Imperatriċi Awgusta baqgħet soċjevoli ħafna. Kienet ukoll tuża ħwejjeġ normali meta tmur fil-knejjes u titħallat mal-popolin. Ovvjament kienet is-sur taf ukoll x'inhuma jgħidu fuq it-tifel. U allura naħseb jiena xi parir jew tnejn tagħtu. Meta mbagħad għalliha għax qatel it-tifel u lill-mara li kellu, allura għamlet imbagħad pellegrinaġġ li inniżilha fl-istorja. Il-pellegrinaġġ li għamlet fl-Art Imqazza kien pellegrinaġġ ta' penitenza. Elena tallimna iżbuħija tal-fedeltà anke meta r-risq ma jkunx tajjeb. Stenniet u l-mulej ħassiba permezz ta' bina. Inkweta wkoll permezz ta' bina. Imma il-qalb ġeneruża tagħha li ħaditha l-Art Imqazza kienet ukoll providenza biex aħna ikonna indikat ċaru għal dejjem il-post ta' twelid ta' Ġesu u l-post tal-mewt u l-qawmin tal-mulej mill-imwiet. L-interċessjoni ta' Sant'Elena jew nitolbu biex l-unuri tad-dinja, il-flus ta' din l-art qatt ma jneħħulna mill-qalbna il-paċi ta' min jafda fil-ħnina tiegħu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għall-Art Imqazza immarkata bil-preżenza ta' Elena, bil-bażiliċi li bniet bis-sapport anke ta' Bina Kostantinu u li għalina l-insara dom sallum sinjal tal-preżenza tal-mulej. Nitolbu biex din l-Art Imqazza tkun dejjem protetta u nitolbu għal pellegrini u għal kull min jħossibhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll li milquta mod dirett jew indirett mill-pandemija tal-COVID-19 biex il-mulej jagħtina den għoża faraġ u sabar. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal vulnerabbli li ikollhom bżonn jieħdu ħsieb tagħhom infushom b'mod speċjali biex huma segwu l-Ewkaristija permezz tax-xandiriet li qegħdin nagħmlu ikollhom il-faraġġ anke tal-preżenza ta' Ġesu fil-qalb tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u bl-interċessjoni ta' Sant'Elena tatina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sin.